ħafna. San Ġiljan qed li mortux. Ma stajniex nitbedu għax ma tantx kelli ħin. Darb'oħra immorru lejn Buġibba ħalli nbiddlu ftit. Toqgħodx weda li ħanerġgħu niltaqgħu. Għaliex? Mela m'intix beħsibek terġa' tiltaqa'? Jien ma rrid irbit ma' ħadd. Ma tistax tgħid se jiġri. U hija kit. L-uża l-kelma darb'oħra Sinjella ħajrġa' jsaqsik biex tiltaqgħu. Ma rridx nidher ħerqana żejjed. Inti batlu lura u għidu l-Buġibba toġbok. Toqgħodx tajt biex se nikteb inkella nqumlek u tista' tiċċattja miegħu int. Isma' jien biex ngħinek ta' wara kollox Buġibba vera toġbok. Ħallini ħa naħseb. Sorry mela. Buġibba. Toġobni daqs San Ġiljan. Jekk biħsiebek nerġgħu niltaqgħu. Mmorru fejn trid. Buġibba toġobha ta' San Ġiljan. Mhix faċli di tifla? Ftit li tkellimna, deret li għandha karattru sabiħ. Veru? Ħajli żed wara. Mhux kollox għedlek. Dwar il-karattru irid ikun naf. Taf titkellem. Tkellmet meta jkun il-waqt. Jiġifieri m'hemmx paroli vojt. Lanqas xejn. Kif inħobbhom jien. Qabel ma nitlu iktar fil-fond, mhux ħajjar tgħidilha x'għamilna. X'għamilna? U hija kit ma tafx x'għamilna, qed tiċċettja magħha int u mort niltaqa' magħha jien. Ma naħsibx li ddispjaċija. Dannu int qed tiddispjaċik. Meta int free dil-ġimgħa? Kit. Ġib id-dajri. Meta int free il-ġimgħa? Il-ħamis nista'. Għal-ħamis x'għandek? M'għandi xejn. Tajjeb. Il-ħamis famuż għalija wkoll għax m'għandix x'nagħmel u nkunu nistgħu ndumu iktar. Ma nafx għalfejn tagħmel hekk Kit. Agost. Niltaqgħu l-istess post. X'ħin? Mhux ngħidilha. La m'għandi xejn tista' tgħidilha fit-8:30. Fit-8:30. Jaqgħu, se nerġa' niltaqgħu il-ħamis fit-8:30. Mela sejjed. Għandi recording illum. Mid issa tgħidli kif mort il-ġimgħa. Issa jirrakkontalek Kit. Imma l-minnu għeddi kif kienet kera, ħelwa. Ħelwa. X'qallek fuq Kit? Jidher li sab it-tfajla ideali, it-tip kif inħobbhom jien. Ukoll? Taf ftit kliem. Gustuża, eleganti u intelligenti. It-tort tiegħek int kont qed tiċċettja magħha ma jmissekx baħ lilu jintaqa' magħha. Jien minna li int kont kontra li niltaqgħu ma' xi ħadd mill-internet. Imma l-fab ġidu tajba. Iva, ġitu tajba. Taf sakemm il-karattru tiegħek differenti minn tiegħu u jekk vera intelligenti ħadd induna li mhux hu kien qed jiċċettja magħha. U billi tinduna, tajt mi se tħallat lili ma' Fabrizio. Għandek raġun.